l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Partit Nazzjonalista tisħaq li l-IVF pajjiżna u grazzi għal Gonzi. Fil-programm ekstra fuq ix-xandir nazzjonali l-kandidat nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Agius għamel kważi sija jfaħħar dak li għamel il-partit ta' Bernard Grech meta kien fil-gvern. Imbagħad lejn l-aħħar tal-programm iddikjara hekk. Kumment li mal-ewwel ġie ddikjarat li kien wieħed insensittiv li jfakkar fi żmien meta jkellu jkun gvern laburista li emenda mhux għal darba biss il-liġi tal-IVF biex aktar persuni jkollhom l-uliet u jsiru ġenituri f'pajjiżhom stess. Il-ġurnalist li kienet imexxi d-diskussjoni wkoll ċanfar lil Peter Agius wara li stimulat id-diskussjoni dwar l-IVF, il-kandidata fisem il-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Claudette Abela Baldacchino. Ċertament ma tistax inti hawnhekk tiġi u tgħid li fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista kien hemm xi żvilupp favur l-IVF, anzi kien hemm kull attentat biex ħafna familji u nasib il-familji rispettivament jekk mhux skużani, jekk mhux laburisti nazzjonalisti jew sofor jew ħodor fi żmien amministrazzjoni preċedenti kien diffiċli ħafna biex xi ħadd jasal biex ikollu IVF. Il-kandidata laburista Bela Baldacchino notat kif gvern nazzjonalista lanqas għodda ma taqal koppji biex ikollhom l-uliet bl-IVF. Għal 10 snin sħaħ, Partit Nazzjonalista ma mel xejn u ħalla l-apparat ta' Mater Dei. Jiddegraga, u ma tawx tfal lil-koppji li rridu jkollhom it-tfal. Qed titkellem fuq l-IVF. Qed titkellem fuq l-IVF. Fil-programm Peter Agius ukoll kompla jqarraq fuq fatti oħra dwar kif il-Partit Nazzjonalista iddikjara wkoll permezz ta' David Agius li jrid jibgħatlu lidna l-gwerra. Għalli vera tittibatu tfal tagħna l-gwerra? Saqsil David Agius. Għaslu temminx il-Labor jaħasra. Temminx il-Labor. David Agius qala. Temminx il-Labor ħabib tiegħi. Tismajta sejvi. Mela, tħawdu l-imħuq. Iżda d-dikjerazzjoni tad-deputat nazzjonalista David Agius kienet ċara ftit tal-jimilu. Qabel mal-manifest tal-Partit Popolari Ewropej li bliktar mod ċar qed jitlob li jkollna b'mod immedjat forzi armati Ewropej. Iva. Taqbel? Iva. Il-maħatibat l-ulidek? Iva. Il-kandidat laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Deni Lattart innota differenza bejn ir-rappreżentanti laburisti favur Malta u dawk nazzjonalisti li jfittxu l-gwadan politiku personali tagħhom. Jiena nistieden lill-kollegi tiegħi. Jiena nistieden lill-kollegi tiegħi. Jiddikjaraw illum. Ħani konkludi għax ma ħallewniex. Jiena nistieden lill-kollegi tiegħi illum jiddikjaraw li huma kontra forzi armati Ewropej u li ma jaqblux mal-aġir ta' Mezzola u li ma jaqblux mal-aġir ta' ħad il-ġimgħa fl-Awstrija illi keċċit l-istudenti l-barra, mhux studenti laburisti, mhux studenti Maltin, studenti Awstrijaċi keċċiethom il-barra. Intom taqblu magħha?